L-aħbar żvelata iktar kmieni din il-ġimgħa dik li l-kumpanija Delaru se tkun qed iżżid l-operat tagħha f'Malta komplet tħeġġeġ l-Emcast li qed jippjana korsijiet fis-settur dan biex jilqa' għad-domanda ta' ħaddiema mħarġa mis-suq, domanda li se tkompli tiżdied anke bil-miġja tal-kumpanija Crane Currency f'pajjiżna li se tkun qed tħaddem iktar minn 200 persuna. Silvio De Bono, chairman tal-Emcast, tkellem b'sodisfazzjon dwar ir-ritmu li qabdet l-Emcast fit-tħejja ta' dan il-kors. Il-komunità tal-Printing Malta ukoll qed titlobna illi jkollna printers imħarġa tajjeb. Għaldaqstant l-Emcast ħass il-bżonn illi jniedi programm intensiv ta' 6 xhur li qed joffri opportunità liż-żgħażagħ li għandhom il-fuq minn 16-il sena illi jaħdlu għal dan il-programm u jitħejjew fl-areas kollha marbutin mal-printing. Il-kors se jinqasam fi 3 fażijiet li matulhom l-istudenti se jitħarġu dwar x'għandhom jagħmlu qabel l-istampar innifsu kif ukoll fuq ix-xogħol li jsir wara. Iżda fl-aħħar mill-aħħar b'mod konkret kif wieħed se jibbenefika jekk item b'suċċess dan il-kors. Kif wieħed jaf illi hemm diversi opportunitajiet ta' xogħol kbar, kemm mal żewġ kumpaniji kbar li semmejna kif ukoll ferjas oħrajn ma' kumpaniji oħrajn Malta fil-qasam relatat tal-printing. Din hija industrija li kibret, hija industrija li qed titlob ħafna nies li huma speċifikament imħarġa u għaldaqstant kull min japplika li jagħmel programm bħal da hemm il-garanzija li dawn isibu impjieg u impjieg ta' kwalità. U bl-Emcast lest biex jibda l-ewwel korsijiet tiegħu il-ħarsa ta' tmexxija tmur lilin. L-aspettattiva hija li dawk l-istudenti li jixtiequ jifqu fil-livell 3 jkunu jistgħu jagħmlu da u jsibu l-impjieg waqt li qegħdin naħsbu wkoll li nkabbru wkoll dan il-programm fil-livell 4 għal dawk li jkunu mbagħad jixtiequ jintensifikaw iżjed l-istudji tagħhom f'dan il-qasam.